Mijiet ta' kunsilliera tqaċtu jew żdiedu mill-lista ta' kunsillieri li fl-aħħar 16 xahar se jkunu qegħdin jiddeċiedu l-ġejjieni ta' Adrian Delija fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista allegaw ma' The Times of Malta li mindu ġiet ippreżentata l-mozzjoni biex tiġi sfiduċjata tmexxija tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija mill-eks kandidat Ivan Bartolo u l-laqgħa tal-Eżekuttiv li ddeċidiet id-data tal-vot, il-lista tal-kunsilliera eligibbli jivvotaw inbidlet ta' taħt fuq. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li minn evalwazzjoni li saret tal-lista joħroġ li bejn il-25 ta' Ġunju meta Bartolo ppreżenta il-mozzjoni fil-firem tal-200 kunsillier u l-4 ta' Lulju meta l-Eżekuttiv iddeċida dwar id-data tas-27 ta' Lulju għal vot dwar Delija żdiedu tneħħew mijiet ta' ismijiet. Mistoqsim il-Gazzetta uffiċjal fl-amministrazzjoni qal li dawn saru biex ikun assigurat li l-listi huma dejjem aġġornati. Iżda skont il-Gazzetta, iż-żewġ fazzjonijiet mhux qed jaqblu dwar l-inverżjoni tal-lista għandha tiġi użata. Il-fazzjoni Busuttil qed tgħid li l-lista aġġornata fil-25 ta' Ġunju għandha tiġi użata peress li f'dik id-data ġiet ippreżentata il-mozzjoni. Iżda l-fazzjoni Delija qed targumenta li peress li dik il-mozzjoni ma ġietx aċċettata u minflok kien Delija nnifsu li għażel li jirrikorri għal vot ta' fiduċja, il-lista li għandha tintuża trid tkun dik aġġornata fl-4 ta' Lulju, id-data ta' meta Delija sejjaħ il-Kunsill Ġenerali. Il-Times fakret kif il-listi jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tas-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley. Fil-fatt il-Gazzetta qalet li l-Kumitati Sezzjonali intalbu jibagħtu listi aġġornati ta' dawk eligibbli jivvotaw lid-Dar Ċentrali. Il-Gazzetta qalet ukoll qed kwistjoni dwar mistoqsija fil-vot. Dawk ta' Busuttil ridu li l-mistoqsija tkun dwar jekk Delija għandu x'jerfa' r-responsabbiltà u jirriżenja fil-waqt li ta' Delija qed jinsistu li l-mistoqsija tkun dwar jekk Delija għandux ikompli jmexxi il-partit u jwettaq riformi fil-partit. Sorsi fih dan it-tmexxija qal mat-Times li din il-kwistjoni probabbilment se tkun riżolta mill-Eżekuttiv. Li hu ċert huwa li b'Delija jew mingħajru il-partit huwa maqsum u ma jistax jimxi l quddiem qabel ma jsib forsa li taqdu, qal is-sors. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.